Simon Busuttil ħarab milli wieġeb wara li l-imħallef Giovanni Grixti fil-qorti ta' digritt finali dwar it-talba tiegħu biex issir inkjesta in ġenere fuq il-Prim Ministru Joseph Muscat dwar allegazzjonijiet ripetuti ta' allegat korruzzjoni li għamel u li jmorru lura għal qabel l-aħħar elezzjoni. Il-qorti ċaħdet ukoll talbiet simili fil-konfront tal-Ministru Konrad Mizzi u ta' Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri. Quddiem din id-deċiżjoni tal-qorti Simon Busuttil ħarab u sab skuża biex ma jwieġibx għax derlu li qiegħed fil-privat meta fil-fatt kien fi triq pubblika. Dr. Busuttil, x'in reazzjoni tiegħek għal deċiżjoni tal-qorti tal-appelli fil-konfront privata tajjek trid saqsini l-istamperi. Grazzi. Dan kollu jsegwi dak li reaġixxa inizjalment l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista meta fuq il-profil tiegħu ta' Facebook kitba meqjusa arroganti u li ma tafx toqgħod imqarr għal kelma tal-qorti qal id-deċiżjoni li ħareġ biha l-imħallef hija unbelievable. B'reazzjoni għal din id-dikjerazzjoni fi stqarrija l-Partit Laburista saħaq li l-attitudni ta' Simon Busuttil hija fil-fatt unbelievable. Sallum Simon Busuttil messu fem li l-iktar ħaġa li ma titwemminx hija l-attitudni tiegħu. Għal Simon Busuttil il-qorti taħdem biss jekk toġob lilu, tant li f'dan il-każ stess prova jbiddel l-imħallef u spiċċa tilef każ kostituzzjonali, żied jgħid il-Partit Laburista. L-istess tqarrija temmet tgħid li Simon Busuttil dak li suppost jemmen fis-saltna ta' dritt jakkuża u jekk jista' jkun jiġġudika iżda baqa' ma tgħallem xejn wara li għal aktar minn darba l-istituzzjonijiet indipendenti iddikjaraw li ritaqarra u akkuża bla provi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.